Il-konsulent legali ta' Kastilja Roberta Bela li għandu wkoll pretenzjonijiet ta' tmexxija tal-Partit Laburista u tal-Gvern kif ukoll l-eks Ministru Edward Zammit Lewis li wkoll ħabib ta' Joseph Muscat irrankaw l-isforzi tagħhom fid-dawl tal-inkompetenza tas-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia fid-dawl tal-falliment tal-Gvern milli jġib lejn Malta pakkett finanzjarju aħjar fin-negozjati għal perjodu 2021 u l-2027. Żvelat dan il-Gazzetta Il-Mument. Kastilja u oħrajn viċin qed jabbu lis-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia bil-falliment ta' pakkett finanzjarju aħjar għal Malta. Il-Mument irrapportat li fil-waqt li tkompli l-kampanja sottili biex il-Prim Ministru jagħmel taqliba fil-Kabinett tal-Ministri biex min mhux isarraf f'xogħlijiet jitwarrab, hemm il-konsulent legali Roberta Bela u l-eks Ministru Edward Zammit Lewis li huma fuq qudiemnet biex jieħdu post fil-Kabinett. Il-Mument qalet li dan id-diskors ilu jingħad u issa in vista tal-iżviluppi li qed jinħarġu dwar il-falliment ta' Aron Farrugia fin-negozjati għal pakkett finanzjarju aħjar għal Malta, hemm min qed jimbutta l-idea li dan għandu jitwarrab minn portafol daqstant importanti biex postu jeħduh jew Roberta Bela jew inkella Edward Zammit Lewis fir-rwol ta' Ministru u mhux ta' Segretarju Parlamentari. Sorsi li tkellmu ma' il-Mument fissru li Joseph Muscat attwalment għandu l-opportunità li jagħti promozzjoni kemm lil Roberta Bela u anki lil Edward Zammit Lewis. Lil Roberta Bela fil-kariga ta' Ministru għal Fondi Ewropej u hekk id-Dekasteru tal-Fondi Ewropej ma jibqax jaqa' taħt il-Ministru Helena Dalli u lil Zammit Lewis bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin in vista tal-iskandlu tal-Ministru Carmelo Abela meta ħaddiema tal-Gvern tqabdu jagħmlu xogħlijiet infrastrutturali fir-residenza privata tiegħu. Bla dubju ta' xejn li n-negozjati tal-Gvern Malti mal-Unjoni Ewropea dwar il-pakkett finanzjarju li jmiss ma humiex mexxin fid-direzzjoni tax-xewqa tal-Gvern, bir-riżultat li kollox jindika li għal perjodu tal-2021 u 2027 Malta se tkun qed tieħu ma' 300 miljun euro anqas fondi għaliha.